Statistika tal-Eurostat li ġiet riprodotta mill-Gazzetta t-Torċa turi kif is-sena li għaddiet is-salarju medju ta' persuna full-time f'Malta laħaq madwar 33,500 euro, li hu 7% aktar fuq is-sena qabel. Dan ifisser ukoll li din iż-żieda kienet aktar mid-doppju ta' dik li ġiet osservata f'pajjiżna bejn is-sena 2000 u l-2012, jiġifieri waqt li taħt gvernijiet Laburista kull sena kien hemm żieda medja ta' 1,133 euro jew 21 euro u 79 ċentesmu fil-ġimgħa, fi żmien gvernijiet nazzjonalisti żieda medja kienet ta' 546 euro biss, jew 10 euro u 49 ċentesmu fil-ġimgħa. Torċa qalet li ċ-ċifri tal-Eurostat jindikaw li fl-aħħar 12 sena il-paga medja f'pajjiżna żdiedet bi 68% jew kważi bid-doppju tar-rata madwar l-Unjoni li kienet ta' 39%. Id-differenza toħroġ ferm aktar meta wieħed iħares lejn pajjiżi bħall-Italja fejn il-pagi żdiedu b'19% biss, jew inkella fil-Greċja fejn il-paga saħansitra naqset b'6%. Anke fl-Iżvizzera li hu magħruf sew għall-ġenerożità tiegħu fil-pagi, fl-aħħar 12 sena żieda kienet ta' 5% biss, jew 14 darba inqas minn Malta. Torċa żiedet tirrimarka li kemm ilu Prim Ministru Robert Abela il-paga medja żdiedet b'6,646 euro, jew bi kwarta li kienet qabel faqqet il-pandemija. Hemm qabel ma' żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista l-paga medja kienet żdiedet bi 3,571 euro biss, jew kważi bin-nofs. Fil-fatt il-paga medja f'pajjiżna kemm ilu Prim Ministru Robert Abela żdiedet aktar miż-żieda kollha fl-aħħar tliet amministrazzjonijiet nazzjonalisti bejn is-sena 2000 u l-2012. Torċa temet tirrimarka kif il-miżura fil-budget tas-sena li ġejja fejn il-Gvern se jibda jiffinanzja bejn 65 u 80% taż-żieda fil-pagi fis-settur privat awtomatikament se tkompli tixpruna t-tendenza ta' żidiet fis-salarji tal-ħaddiema.